Nirringrazzjakom tal-li l-lejla l-Partit Laburista tajtuh ċifra eċċezzjonali ta' 414,182 euro. Grazzi ħafna. Din kienet is-somma illi nġabret waqt il-maratona ġbir ta' fondi organizzata mill-Partit Laburista nhar Jum ir-Repubblika. Daw kollha li żaru ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun matul il-jum tal-ħamis mhux biss assistew għal spettaklu sħiħ ta' mużika u divertiment, iżda wkoll kellhom l-opportunità illi jiltaqgħu mal-mexxej Laburista u Martu Michel flimkien ma' membri tal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista, deputati u kandidati. Fil-fojer taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista intlaqgħu id-donazzjonijiet tal-poplu Malti u Awċi kemm permezz ta' telefonati kif ukoll blotjiet li daħlu direttament. Quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista intrama villaġġ tal-miliet b'tiżjien u oġġetti relatati ma' dawn iż-żminijiet ta' festi. One News tkellem ma' wħud minn dawk li żaru iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Naħseb idea sabiħa llum festa u ħaġa sabiħa fejna fjena li tiġi hawn u tagħti li minn qalbek. Ġejt biex nagħti xi ħaġa għall-partit għax aħna minn naqra li nistgħu nagħtu nistgħu aħna pensjonanti. X'ġalek li tiġi dal-għodu hawnhekk il-Ċentru Nazzjonali? ġenati għoti sara mill-nista. Xtaq konġa jamma missieri, xtaqna naġu naqra sawni, nħallu d-donazzjoni. Biex nagħmlu donazzjoni, biex lejna. Ġejna biex nagħtu xi ħaġa l-partit. F'messaġġ tal-eluq tal-maratona, il-mexxej Laburista Joseph Muscat fakkar mill-ġdid kif il-kampanja tal-Partit Laburista se tkun ibbażata fuq messaġġi pożittivi. Nkunu qegħdin b'attitudni pożittiva. Din l-appell tiegħi huwa ta' pożittività. Ħan tkun kampanja min-naħa tagħna pożittiva fejn ħaddieħor ħanħalluh fidejh li jifret u jbeżza. Aħna ħanaqdu, ħankunu aġenti tal-għaqda u aġenti tal-bidla fejn aħna għan tal-grocer ħanejdulkom morru ħudu bidejn xulxin, tmorru xtiġġieldu ma' xulxin. Il-flus miġbura mill-maratona tal-ħamis se jintużaw għal kampanja elettorali tal-Partit Laburista għall-elezzjoni ġenerali tad-9 ta' Marzu.